Il-Kamra tal-Kummerċ qed tappella lill-Gvern sabiex jirranġa it-tax brackets ħalli bekk il-ħaddiema u l-familji jibqalhom aktar flus fil-but. Waqt il-programm Net Live fuq Net Television, il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli qalet li dawk il-persuni li jinsabu fil-faxxa t'isfel tas-soċjetà għandhom jiġu mejjuna biex ikunu jistgħu jgħixu ħajja adegwata. Iżda dan għandu jsir billi jkun hemm politika holistika fejn il-proposti ma jsirux waħedhom imma jkunu parti minn pjan nazzjonali. Dan preferenza għal kummenti li għadda fit-tmiem il-ġimgħa il-Prim Ministru Robert Abela rigward il-minimum wage. Il-żieda li tingħata fil-kola u dawk li huma lower income earners għandha titwessa it-tax bracket tagħhom biex attwalment ma jħallsu xejn taxxa. Mela hemmhekk qegħdin verament ngħinu lil minu verament fil-bżonn, għaliex jekk inti lil minu fil-bżonn se tagħtih xi ħaġa u toħodilu lura jew tramite taxxa, jew tramite NI, jew għax tola l-inflazzjoni tiġi qisek ma tajtu xejn. Mentri jekk inti se tħallih jieħu dak li qiegħed jieħu, imma ma tintaxxax fuqu, awtomatikament diġà tajtu u ħallejtlu iktar fil-but. Marta Sportelli saħqet li din il-proposta li qed tressaq iċ-Chamber hija proposta li dwarha bil wiesa kemm minn min iħaddem kif ukoll mill-ħaddiema nfushom. Din hija proposta illi qegħdin jaqblu fuqha kemm min iħaddem u wkoll min jirrappreżenta lill-impjegati nfushom. Jiġifieri naħseb kien ikun ħafna iktar għaqli li kieku il-Gvern sema lill-imsieħba soċjali kollha u nerġa' ngħid kemm il-min iħaddem u kif ukoll il-min qiegħed jirrepreżenta lil ħaddiema li kollha kemm aħna qegħdin ngħidu illi le il-kola m'għandix tiġi intaxxata. Isu hemmx commitment imma le s'issa li din issir anqas minn dak li qed nifhmu aħna. S'issa pubblikament le, qatt m'hemmx commitment. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ qalet li l-budget li se jitressaq fi ftit tal-jiem oħra għandu jkun wieħed li permezz tiegħu il-Gvern jieħu d-deċiżjonijiet li missu ilu li ħass snin ilu. Il-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jipproponi li l-Gvern ma jintaxxax iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Dan sabiex il-familji u l-ħaddiema jkunu jistgħu jingħataw iż-żieda b'mod sħiħ u bekk jittaffa ftit mill-piż li qed iħossu l-familji Maltin u Għawċin.